Konsultazzjoni maż-żgħażagħ ir-riżultat f'rakkomandazzjonijiet importanti rigward il-Labour Migration Policy li se jkunu qed jiġu inklużi fid-dokument finali għal konsultazzjoni pubblika. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela hekk kif Kastilja iltaqa' mal-Eżekuttiv elett tal-Kunsill Studenti Universitarji il-KSU. Waqt li rimarka l-importanza tal-involviment taż-żgħażagħ fit-tfassil tal-politika ta' pajjiżna, Dr. Abela irrefera għal rakkomandazzjonijiet li ħarġu riċentement mill-Youth Advisory Forum li jiltaqa' mill-inqas darba fix-xahar biex jiddiskuti temi importanti lokali. Bl-istess mod mal-KSU, il-Prim Ministru sostna l-importanza tal-laqgħat simili u kif jixtieq li dawn jibqgħu jinżammu b'mod regolari anke mal-KSU. Spjega li l-Labour Migration Policy se tkun qed tindirizza s-settur tax-xogħol u tkompli tieħu deċiżjonijiet importanti flimkien ma' dawk li diġà ttieħdu favur id-dinjità tal-ħaddiema u l-ħtieġa ta' ħaddiema barranin f'setturi fejn meħtieġ biss. Il-Prim Ministru tenna kif dejjem jieħu gost jisma' mingħand iż-żgħażagħ u kif laqgħat simili jagħtihom valur kbir daqs li kieku kienu laqgħat tal-Kabinett. Mal-KSU Dr. Abela aċċenna dwar il-Viżjoni Malta 2050 u kif din tinkorpora fiha anke l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ bħas-setturi edukattivi u ambjentali. Qal kif din il-viżjoni hemm miri strateġiċi simili, banijiet li għandhom jintlaħqu sa 10 snin oħra biss u ż-żgħażagħ iridu jkunu l-katalisti li jħaddmuha u jagħmluha realtà. Il-Prim Ministru kompla jispjega kif il-Gvern se jkompli jagħti importanza lil temi oħrajn importanti bħas-saħħa mentali, inkluż bl-aħħar budget, waqt li ten li fuq kollox kull tema li tiġi diskussa u kull punt li jitqajjem irid isir kontra l-status quo. Intom l-aktar li tistgħu tiġġieldu dan se nibqgħu ninvestu fiż-żgħażagħ fl-edukazzjoni tal-istudenti għax il-futur ta' pajjiżna jiddependi minnkom. Nemmnu fikom u konvinti li pajjiżna għandu futur sabiħ, qal il-Prim Ministru. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru Robert Abela għal din il-laqgħa kien hemm il-Ministru Clifton Grima, is-Segretarju Parlamentari Kita Zzoparditanti u l-Kap tas-Segretarjat fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallija.